Il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta issa b'ċentru ġdid għat-taħriġ tal-informatika ġewwa l-bini tal-Kunsill Lokali stess f'Misraħ ir-Repubblika. Kif spjega s-Sindku tal-Belt Valletta Alexej Dingli, dan il-proġett li qed isir f'kollaborazzjoni mal-kumpanija TCTC għandu lan li jagħti aċċess għal aktar servizzi meħtieġa mir-residenti Beltin. Bħala Kunsill tal-Belt xtaqna li l-Kunsill hawnhekk il-post il-ġdid ikun post fejn jiġu n-nies biex jitgħallmu n-nies li għamluh tagħhom. U għalhekk għandu din l-inizjattiva tal-Computer Lab il-ġdid propju hawnhekk flimkien mat-TCTC fejn ħanoffru courses differenti. Fil-passaġġ ġa konna nofru courses, jiġifieri konna nofru courses għat-tfal u għall-anzjani. Però issa ħanżidhom ħafna iktar, jiġifieri xorta ħajkonna l-courses għat-tfal u anke għall-anzjani, courses tal-coding, robotika, digital divide, però wkoll ħajkun hemm courses għall-adulti propju biex ngħinuhom anke fuq reskilling. Ħajkun hemm ukoll courses anke għall-għaqdiet, il-Belt għandna ħafna qdiet għandna mal-50 għaqda biex anke ngħinuhom fuq digital marketing, kif ukoll anke courses għal-nies tal-ħwienet jew min qed ifittex ix-xogħol fil-ħwienet, propju biex ngħinuhom biex jieħdlu fid-dinja tax-xogħol. Ġifieri l-idea li nippruvaw nolqtu l-komunità Beltija kollha kemm hi fil-bżonnijiet kollha tagħhom. Is-Sindku kompla li dan huwa biss l-ewwel pass minn sensiela ta' inizjattivi li hemm ippjanati fosthom iċ-ċentru għal matul il-jum għall-anzjani li għaddej ħidma fuqu. Waqt it-tnedija tkellem id-direttur tal-kumpanija TCTC Reja Bela li qal li l-ħidma tal-kumpanija tiegħu li dejjem tqarreb l-edukazzjoni lejn in-nies. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll il-membru parlamentari u kelliem tal-Oppożizzjoni dwar il-Kunsilli Lokali Robert Kutajjar, illi fil-waqt li faħħar din l-inizjattiva inkoraġġixxa biex aktar kunsilli lokali u l-Gvern jadotta aktar proġetti ta' dan it-tip.